Il-Ministru Awċi Anton Refalo ma jridx iwieġeb dwar il-prestazzjoni tal-Partit Laburista f'Għawdex fl-elezzjonijiet tal-MPs kif ukoll fil-Kunsilli Lokali. Dan wara li fl-elezzjonijiet ta' 8 ta' Ġunju l-Partit Nazzjonalista kiseb il-maġġoranza ta' voti f'Għawdex. Bħalissa il-kabinet ta' Robert Abela għandu 3 ministri Awċin, il-Ministru Ġoetjan Abela, il-Ministru Clint Camilleri u l-Ministru Anton Refalo, li meta mistoqsi dwar kif jevalwa dan ir-riżultat għal biss il-Partit Laburista rebaħ l-elezzjonijiet u meta mistoqsi x'messaġġ wassal il-poplu Awċi lill-Ministri Awċin għal biss li fuq Għawdex ma jitkellimxu. Kif tanalizza l-fatt li fl-elezzjonijiet ta' 8 ta' Ġunju il-Partit Laburista tilef il-maġġoranza tal-voti f'Għawdex? Jiena nirrispondi f'dan is-sens. Aħna għandna fiduċja fl-elettorat, nirrispettaw ir-riżultat li ġara f'Malta u f'Għawdex, però naħseb li rebaħ il-Partit Laburista u mhux il-Partit Nazzjonalista. Ma kif tanalizza l-fatt li tliftu l-maġġoranza f'Għawdex u fuq Għawdex insaqsik? Sadak saqsex li saqsex. Ministru Awċi le ma tistax biġibni. Taħseb li għadda messaġġ il-poplu Awċi lilkom il-Ministri Awċin. Aħna se nibqgħu saqajna mal-art, nisimgħu lill-poplu, il-votant Awċi. Il-Partit Nazzjonalista rebaħ l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali f'Għawdex b'1127 vot wara li l-Gvern ta' Robert Abela ħalla lill-Awċin bla sptar ġdid kif ukoll bla sistema ta' konnettività tajba. F'Għawdex il-Partit Nazzjonalista ġab riżultati pożittivi immens fejn kiseb mill-ġdid maġġoranza fiż-żebbuġ u biftit voti ma qalibx il-maġġoranza fil-qala.